Azzopardi baqa ma jweġibx għall-mistoqsijiet dwar jekk irċeviex Rigali mingħand Yorgen Fenech fil-passat. Dan hekk kif huwa news taqsih il-mistoqsijiet l-aktar pertinenti u ħireġ mill-Parlament. Dan wara li fuq il-programm Xtra il-Ħamis fil-għaxija huwa stqarr lin-nesa jekk ngħata Rigali mingħand Yorgen Fenech li huwa s-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Tikkonferma jekk Yorgen Fenech kien xtaq xi rigali jew xi kmamar fl-lukanda mill-grupp tiegħu. Il-bieraħ fuq il-programm dejt li nsejt, ma nafx jekk forsi il-memorja ġiet lura. Filwaqt li Azzopardi baqa sieket, One News kompla jistaqsi. Tajt anka limit il-bieraħ ta' Novembru 2018, allura ma naħsibx għandu jkun hemm problema biex tgħid jekk pereżempju fl-2015, 2016, 2017 ngħatajt xi rigali. Illhom xikunu jafu n-nies. M'għandekx tweġiba? Saħansitra akkumpanjat minn dik li l-establishment proponija għal kap tal-oppożizzjoni imbagħad ta' il-ġemp Teris Komodini Kakija huma deru jitbissmu meta affaċċjat bl-iktar mistoqsijiet pertinenti u bil-persistenza tal-ġurnalist huwa lissen kelma waħda biss, unbelievable. M'għandekx tweġiba, Dr. Azzopardi? Għandu ħafna xi La kummenti ġifieri. Fil-programm fuq ix-xandir nazzjonali Azzopardi kien mistoqsi b'mod preċiż jekk għadx xi ħaġa mingħand is-suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia, iżda visibilment skomdu u mifxul Azzopardi qal li ma jiftakarx jekk qatt ħax xi ħaġa. Bil-grupp li huwa kien CEO, int pereżempju qatt ma ħadd xejn minn għandhom pereżempju l-daw il-grupp. Żgur mhux mingħand Yorgen Fenech. Le, mill-grupp, qed tistaqsi kif inkun preċiż bħala avukat jien. Qatt ħadd xi ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa. Qatt ma ħadd xi ħaġa. Intant staqsejna wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek jekk hux qed jara jekk xi ħadd mid-deputati nazzjonalisti irċivew xi rigali mingħand Yorgen Fenech. Madankollu Bernard Grek għal darb'oħra ma weġibx il-mistoqsija u ħarab. Dr. Grek, qed tara jekk mid-deputati tiegħek hemm xi ħadd li rċieva xi affarijiet mingħand Yorgen Fenech. Okkażjoni sabiħa ħafna fejn għandna deputat ġdid fil-Parlament. Mhux hekk qed insaqsi.